il-gvern kien kostra tidur fuq il-privata l-operazzjoni tal-katarretti wara li l-lista ta' persuni illi għandhom bżonn din l-operazzjoni tħalli t-titwal. Preżentament huma 4,500 n-numru ta' persuni li qegħdin jistennew għall-operazzjoni tal-katarretti, ċifra li fil-mater dejjem ma baqgħux ilaħħu magħha kif jikkonferma l-Ministru tas-Saħħa Joe Kassar. Kenna mmorru għall-katarretti biex isiru fil-privat biex nagħmlu iktar numri. Għaliex hawnhekk konna hemmhekk sjajna il-ħin ta' teatru bin-nies li għandna fil-preżent. L-istess Joe Kassar ikkonferma li l-għar każu huwa ta' persuna li ira tistenna 5 snin sabiex tagħmel operazzjoni tal-katarretti. Għat-tieni darba fi spazju ta' ftit ġimgħa Joe Kassar irrifjuta milli jgħid kemm tiġi tiswa operazzjoni ta' katarretti lill-gvern fil-privat. Il-poplu Malti bħala operazzjonijiet in the long term, il-gvern ma nefaqx iktar flus in the long term fuq dawn l-operazzjonijiet u għalhekk ġiet illi kważi kważi għaw qed nagħmluhom ġewwa l-isptar tagħna. Ġifieri l-istess prezz joqogħla jorħas mart. Jiena għadt li m'inhix se nitkellem fuq prezzijiet. Fid-Dipartiment tal-Oftalmoloġija hemm biss 9 sodod. Waqt żjara f'dan id-dipartiment intqali lil pazjenti li jrikorru għall-anestezija lokali jdumu madwar sentejn jistennew għall-operazzjoni tal-katarretti u dawk illi jrikorru għall-anestezija ġenerali jdumu jistennew bejn 3 snin u 4 snin. Il-Chairman Thomas Fenek ikkonferma li l-85% tal-pazjenti jirikorru għall-anestezija lokali u għal-daqstant ma jkollhomx bżonn sodda. Kemm il-Chairman tad-Dipartiment kif ukoll il-Ministru Joe Kassar qalu li l-problema ta' stennija twila l-operazzjonijiet hija kawża ta' nuqqas ta' konsulenti.